Malta u l-Estonja ddiskutew ir-relazzjoni ekonomika ta' bejniethom b'mod partikolari l-ekonomija diġitali li kienet fuq nett tal-aġenda tal-Presidenza Maltija fl-ewwel 6 xhur tas-sena u kif ukoll fuq dik tal-Estonja fl-aħħar nofs tas-sena. Flaqa bilaterali bejn il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u dak tal-Estonja Jüri Ratas li bħalissa jinsab fit-tmexxija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea intqal li kmien is-sena d-dieħla ser jibdew titjiriet diretti bejn Malta u l-Estonja. Il-Prim Ministru tal-Estonja faħħar bil-bost tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea aktar kmieni din is-sena tant li ddiskrivija bħala waħda qawwija u b'saħħitha. Fil-fatt, il-Presidenza tal-Estonja li għaddejja bħalissa qed timxi fuq il-passi ta' Malta b'diversi suġġetti simili fosthom dak tal-ekonomija diġitali. Il-Prim Ministru Muscat sostna li s-suġġett tal-ekonomija diġitali huwa wieħed mill-aktar interessanti għal pajjiżna u appella sabiex id-diskussjonijiet marbuta mal-ekonomija diġitali jitkomplew u anke jissaħħu dan hekk kif pajjiżna jixtieq jagħti spinta lil din it-tip ta' ekonomija fid-dawl ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent ta' pajjiżna. Tkabbir ekonomiku li nnutaħ ukoll il-Prim Ministru Estonjan huwa sostna li bejn Malta u l-Estonja hemm relazzjoni tajba u b'saħħitha huwa mistenni li din tkompli tissaħħaħ. Intant matul id-diskussjonijiet iż-żewġ mexxejja ddiskutew il-previżjonijiet ekonomiċi taż-żewġ pajjiżi għas-sena d-dieħla kif ukoll temi marbuta mal-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea. Takkumpanja lil Prim Ministru Joseph Muscat kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Elena Dalli li wkoll laqgħet il-Prim Ministru tal-Estonja fl-ajruport.